Għal-Partit Nazzjonalista l-anzjani huma fiċ-ċentru tal-politika għaliex huma jixrqilhom kwalità ta' ħajja tajba. Dak kien il-messaġġ ta' Shadow Minister għall-Anzjanità Attiva Paula Mifsud Bonnici matul żjara li saret il-ġimgħa filgħodu f'Roseville li hija residenza tal-anzjani f'Ħalbalzan, żjara li saret bħala parti mill-attivitajiet ta' jum il-ħaddiem bit-tema xogħol, ħajja, kwalità. Matul din iż-żjara tmexxija ta' din id-dar tal-anzjani spjegat il-ħidma li ssir ta' kuljum biex Shadow Ministers preżenti intaqgħu ma' numru ta' ħaddiema li mingħajrhom is-servizzi li nagħtaw l-anzjani ma jkunx possibbli. Spjegaw ukoll li preżentament f'din id-dar hemm madwar 160 resident u li ta' kuljum ikollhom attivitajiet varji sabiex iżommuhom attivi u fl-istess ħin jissoċjalizzaw ma' nies differenti. Min-naħa tagħha Shadow Minister Paula Mifsud Bonnici sostniet li l-Partit Nazzjonalista se jkompli għaddej bil-ħidma tiegħu sabiex jaċċerta li l-anzjani ikollhom kwalità ta' ħajja tajba. Il-Partit Nazzjonalista dejjem kellu għal-qalbu lill-anzjani, kienu dejjem fiċ-ċentru u huma fiċ-ċentru tal-politika tiegħu. Naraw diversi servizzi li jeżistu għall-anzjani fil-fatt id-djar tal-anzjani, is-servizzi li anka li jingħataw fil-komunità u anka fiċ-ċentri ta' matul il-jum huma kollha proġetti tal-Partit Nazzjonalista u rridu nkomplu naraw kif l-anzjani tagħna jistgħu jibqgħu jgħixu kwalità ta' ħajja tajba. Apparti minn hekk Paula Mifsud Bonnici saħqet li l-ħaddiema qed ikunu ta' servizz kbir għall-anzjani ta' pajjiżna u għalhekk huwa importanti li jkollhom kundizzjonijiet xierqa fuq il-post tax-xogħol. Iltqajna wkoll mal-ħaddiema li jaħdmu f'dan is-settur u l-Partit Nazzjonalista jirrikonoxxi x-xogħol kbir illi jagħmlu kemm il-professjonisti kif ukoll il-carers u l-helpers kollha illi jaħdmu f'dan is-settur. Naf illi għall-anzjani dawn huma parti mill-familja tagħhom u ħanridu naraw ukoll bħala Partit Nazzjonalista il-ħaddiema tagħna ukollhom kondizzjonijiet tajbin biex verament ikunu jistgħu jagħtu jkunu ta' servizz l-anzjani tagħna. Għal din iż-żjara kien hemm preżenti wkoll ix-Shadow Minister Rebecca Borch.